paċi u ġejt ħbib tiegħi. Illum issib bosta nies li jmorrulek il-ġim u jmorru għal diversi raġunijiet, kemm dik ta' ħbiberija kif ukoll ta' saħħa u kif ukoll biex wieħed ikollu ġisem mibni u muskulat u b'saħħtu u wieħed jagħmel sewwa. Ħbib tiegħi, illum f'dan l-20 ħatta matul is-sena l-mulej qiegħed jitlobna biex aħna mmorru fil-ġim tiegħu. U l-ġim tiegħu tafu fejn hu? Il-ġim tiegħu huwa f'ħoġru fil-ħajja tat-talb għax wieħed filosofu jismu Pascal qal li l-bniedem huwa kbir meta jkun arkub tejħ quddiem Alla. U bil-fors irridu nrawmu fina il-muscles mhux tant dawn imma il-muscles tal-qalb u tal-moħħ. Ħalli meta jitlobna affarijiet bħalma qed jitlobna f'dan il-ħadd Ġesu. Qed jitlobna biex aħna nagħtuh l-ewwel post u li ma jkun hemm xejn u ħadd li jifridna minnu, allura jkollna l-gazz, jkollna s-saħħa biex nagħmlu dan. Għalhekk illum Ġesu jgħidilna fil-Vanġelu li ma ġejx biex inġib il-paċi imma l-firda, il-firda minn dawk il-persuni jew affarijiet jew ħwejjeġ jew sitwazzjonijiet li jistgħu ibeduna minn Alla, li jistgħu ibeduna milli nagħmlu dak li tixtieq il-qalb ta' Alla. Eżisti u dan nagħtikom eżempju ma' nies li ltqajt magħhom. Niftakar darba fost l-oħrajn, konna qegħdin f'seminar aħna l-patrijiet u s-sorijiet li naħdmu fil-vokazzjonijiet u stidinna panel u fost in-nies mistiedna kien hemm waħda li qaltilna xi ħaġa b'mod tassew sinċir. Qaltilna li hija damet sena sieħa ma tkellem lit-tifla il-għala għax daħlitilha soru. I kienet kontra li tidħol soru imma it-tifla kienet determinata li tagħmel dak li tixtieq il-qalb ta' Alla minnha u xorta ħallit id-dar, ħallit lill-omma l-missiera u marret fil-kunvent. U din il-mara tant irrabjat, tant ħadet għaliha li t-tifla ma qaditx għax-xewqa tagħha li qatt ma marret tara sena sieħa, qatt ma kelmita laqqas fuq telefon. Imbagħad wara sena id-dispjaċija daħlet fiha nnifisha u niżlet tara. Qed taraw il-firda li qed jitlobna l-mulej, ħbib tiegħi dik it-tfajla ma semax minn omma biex tkun paċi magħha, imma semet mill-mulej u allura ġabet il-firda, infirdet minn omma biex tingħaqad mal-mulej għax in-number 1 fil-ħajja tagħha kien il-mulej Ġesu. Għal kontrarju, niftakar fl-laqgħa tal-vokazzjonijiet, niftakar iltqajt ma' waħda ta' ġiex tfal u li qaltilna l-esperjenza tagħha u qaltilna li hija kuntenta fi żwieġ għandha ġiex tfal. Imma dejjem meta tara soru dejjem tħoss tafisa fil-kuxjenza tagħha f'qalba għax tiftakar li hija xtaqet issir soru imma minħabba l-pressjoni ta' sħaba, minħabba l-pressjoni tal-familja hija warbet dak il-ħsieb, dik ix-xewqa u għażlet dak li qalula ta' madwara u allura żewġet. Imma xorta waħda tħoss dak il-guilt feelings meta tara soru. U ġo fija kienet qed tgħidilna li jiena rrid insir bħal dik is-soru. Ħbib tiegħi, kemm hawn żgħażagħ b'saħħithom, kemm hawn żgħażagħ li ma jaqgħux għall pressjoni ta' dawk ta' madwarhom. Niftakar meta kont qiegħed nistudja l-lingwa Ġermaniża ġewwa l-Ġermanja fl-Istitut ta' Goethe, niftakar iltqajt ma' waħda tfajla Kolumbjana li qalt li Father Joe qalt li konna qegħdin nitkellmu ma' sħabi u id-diskors waqaf fuq il-verġinità. U qaltilhom li hija għadha verġni qatt ma marret ma' żagħżugħ u dawn sħaba bdew jiddieħku biha u warbuha minnhom qatawha minnhom. Hemmhekk qalt li Father jiena xorta waħda nixtieq nibqa' hekk verġni sakemm niżżewweġ. Ekku ħbib tiegħi qed taraw din it-tfajla wkoll infirdet mill-ħbib tagħha. Il-għala minħabba l-prinċipju tagħha, ħbib tiegħi, il-prinċipju li tagħti n-number 1 lill-mulej tagħna Ġesu. Tisliet ħbib tiegħi mill-kunvent tal-Kapuċċini, paċi u ġid, saħħit u kunu mbirkin.